Wara ġranet sħaħ ta' tuħ ta' dawl fi sħana eżaġerata madwar pajjiżna, il-Gvern qed jgħid li s-sitwazzjoni hija taħt kontroll. F'intervista li saritlu waqt il-programm VOVA, iċ-chairperson tal-Ene Malta Ryan Fava spjega li s-sitwazzjoni tad-dawl tinsab ikkontrollata. Il-klijenti ikunu qed iżidu iktar jillowdjaw iżjed id-dar tagħhom permezz tal-arja kondizzjonata u hemmhekk qed tkun qed tagħmel għalhekk semmejt l-istress fuq in-netwerk. Fil-fatt il-problemi fejn kienu. Il-problemi jibdew joħorġu meta aħna nhar il-ħadd li għadda. Jiena konti ġol control room u kellna inqalat sitwazzjoni fejn kellna issue ġo area partikolari, ġewwa Birkirkara. F'din l-intervista li saret dwar il-qtuħ tal-provvista tal-elettriku, il-Gvern prova jagħti x'jifhem li s-sitwazzjoni hija kollha taħt kontroll minkejja li numru ta' lokalitajiet għadhom bla dawl u ilhom aktar minn 8 ijiem. Skont il-Gvern, il-load qed tkun eċċessiva minħabba l-użu ta' ħafna ACs f'daqqa, fejn anke kien spjegat li l-problemi jolqtu żoni illi fihom hemm ħafna residenzi. Fiż-żoni fejn inti ma tkunx tista' tagħmilha għaliex għadna ma minniex dak l-investiment, hemmhekk tiġi l-problema. Madankollu kien anke spjegat li l-problemi qed iseħħu f'żoni fejn għadu ma sarx investiment. U kellna sitwazzjoni li jien qed ngħid li qed inħares li f'dil ġimgħa partikolari sitwazzjoni hija taħt kontroll. M'għandniex sitwazzjoni ta' chaos illi għandna diversi bliet bla dawl mhux il-każ. Ġifieri kull substation hija mixawla, kienet mixawla mill-bidu. Ammissjoni ċara li tfisser li l-Gvern għadu ma investix fid-distribuzzjoni tad-dawl fil-lokalitajiet tal-Imsida, il-Fgura, Birkirkara, Taslima, San Ġwan, il-Pjetà, il-Belt Valletta, Ħal-Qormi, il-Melliħa, San Pawl il-Baħar, il-Birgu, il-Karkara, Ħallija u numru ta' lokalitajiet oħra madwar Malta u Għawdex li jesperjenzaw problemi kbar fil-provvista tal-elettriku.